fittexit l-ħin għaddej Bla tħalli l-ħadd jarak ftit ħin għalina tnej Jekk ma tistax ibatli messaġġ nifhimha s-sitwazzjoni Ipprova ġaħadni x'nibqa' nistennik Ħarsa biss nkun tiegħek Id-dellan il-fuq minn il-art Issaħħarni kif mill-ewwel darba saħħart Ebda rabtiet ma jelbu tqan ilitna Dak li tfisser għalija Żgur li ħadd ma jifmu li fih Qalbi tfawwar fjamma li titħeġġeġ nirien Qatt ma nkun jien das meta nkunu bejnietna Kull darba li tkun hawn ħefa kbira kontra l-ħin Jitwaħdu n-nifsijiet suritna melusi Fuq spalti nħossu ftik mixtieqin Xewk is-sensazzjoni Idejk iżersqu fuqi bħal xemx fil-ksir Ħarsa biss nkun tiegħek Id-dellan il-fuq minn il-art Issaħħarni kif mill-ewwel darba saħħart Ebda rabtiet ma jelbu tqan ilitna Dak li tfisser għalija Żgur li ħadd ma jifmu li fih Qalbi tfawwar fjamma li titħeġġeġ nirien Dejjem nixtieqhom dal-mumenti għax qatt ma nkun jien Das meta nkunu bejnietna Ħarsa biss Ħarsa biss nkun tiegħek Id-dellan il-fuq minn il-art Issaħħarni kif mill-ewwel darba saħħart Dejjem nixtieqhom dal-mumenti bejnietna Grazzi kbira, Glenn. Temozjonani kull darba. Kanzunetta mill-isbaħ.